Insemmilkom dan huwa l-aġġornament tal-5:30. Il-lejlet jerġa' jiltaqa' l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi sabiex ikomplu jinstemaw aktar xhieda dwar loti tal-kuntratt tal-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara lill-kumpanija BWSC. Fost dawk illi xedu llum wara nofsinhar kien hemm Richard Kakija Karwana u anka Joe Rizzo illi kien iħaddem lil Joseph Mizzi fil-kumpanija ASL. Fi stqarrija illi ta' Rizzo huwa ikkontradixxa dak li xehed Mizzi l-bieraħ. Għall-ewwel darba l-bieraħ quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi kien hemm l-aġent tal-BWSC Joseph Mizzi. Id-9 Chief Officers li jaħdmu ma' Transport Malta jgħilgħu bejn 39,000 euro u 64,000 euro skont il-kuntratti rispettivi tagħhom. Din l-informazzjoni ħarġet minn risposta għal mistoqsija parlamentari tal-Leo Brinkat. Transport Malta hija l-aġenzija li hija responsabbli mit-tibdil tar-rotot tas-servizz il-pubbliku l-ġdid. Jibdew mill-ġdid il-vjaġġi bil-baħar lejn il-Libja. Issa li s-sitwazzjoni fil-Libja kalmat l-MF Azzurra se jkun qed ibaħħar kull ġimgħa bejn Malta u Tripli. Il-vapur jista' jġor sa 170 karozza jew 25 semi-trailer u jesab kollox 700 passiġġier li jistgħu jqattaw il-vjaġġ ta' 14 siegħa f'waħda minn 38 kabina. Kull min huwa mitla tal-Università jaf li fuq il-kampus tiddomina l-preżenza ta' ħafna qtates ta' kurrazza. Iżda fl-aħħar jiem, speċjalment fis-sigħat bikrin ta' dalgħodu, l-uffiċjali tas-sigurtà sabu n-numru ta' qtates mejtin jew imweġġejn serjament. Il-ġurnal universitarju Insider Online jgħid li s-suspett qed jaqa' fuq l-skateboarders u l-bikers illi jiltaqgħu fil-grounds tal-Università. Fil-qorti Silvio Buttigieg ta' 38 sena minn Bormland bat 14 sena ħabs u immultat 30,000 euro wara li nstab ħati ta' traffikar ta' 7 kg droga eroina. U għamet ta' flok għadda ġuri illi f'ġunju ta' 6 snin ilu kien miftija ma' persuni oħra biex jimporta id-droga lejn Malta bil-baħar. Il-Kummissarju Ewropew John Dalli jiddikjara li l-ekonomija Maltija hija staġnata bin-nies qed iħossuhom maqtuwejn mid-deċiżjonijiet. L-eks Ministru Nazzjonalista jgħid li sallum għatem klikka ta' nies li qed jippruvaw jintimidawh u jiskreditawh. John Dalli kien jieħu sehem fil-programm Inkontri fuq One. Sa Settembru li għadda kien hawn aktar minn 6,000 persuna bla xogħol f'pajjiżna, aktar minn nofshom ilhom ifittxu impjieg għal bejn 5 xhur u aktar minn sena. B'kollox huma 5,847 persuna f'Malta li jinsabu bla xogħol filwaqt li hemm 680 fawdex. Aktar minn 5,000 min nies bla xogħol huma irġiel. Il-Ġermanja twissi lill-Greċja li l-pjan ta' żona euro biex il-Greċja salfa minn falliment mhux se jerġa' jiġi negozjat. Din it-twissija saret qabel il-laqgħat ta' emerġenza li l-Greċja se jkollha ma' Franza u l-Ġermanja wara li dal-lejl il-Kabinett Grek approva b'mod unanimu l-proposta tal-Prim Ministru George Papandreou sabiex jissejjaħ referendum biex ikun il-poplu Grek li jgħid jekk se jaċċetta il-pakkett ta' għajnuna finanzjarja mill-Unjoni Ewropea. One News issa jerġa' jkun magħkom fis-7:30.